Sirjan ta' 57 sena li jgħix Witilajn tressaq il-qorti akkużat li ta' fastidju lill-eks sieħba tiegħu li tiġi bintu ta' 14-il sena. Fil-qorti l-akkużat ġie mixli wkoll li kiser żewġ ordnijiet ta' trażżin li kienu imposti fuqu mill-qorti f'żewġ każi separati aktar kmieni din is-sena. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-akkużat allegatament mhux biss ipprova kemm il-darba jagħmel kuntatt mal-eks sieħba bil-WhatsApp, iżda allegatament anki segwiha bil-karozza fiż-Żejtun u f'Ħażabbar. Jidher li dakinhar saħansitra qatt jistennija barra tlesti mingħand tax-xahar u kellhom imorru l-pulizija jgħidulu biex jitlaq. Fil-qorti is-Sirjan wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. F'dan l-istadju l-avukati m'għamlux talba l-ħelsien mill-arrest u l-akkużat se jinżamm taħt arrest preventiv fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-qorti laqgħet talba għal ħruġ ta' ordni ta' protezzjoni favur l-eks sieħba.